jien nkun dispjaċir li għandi li votajt Labour fis-17 biex inkun fer. Ġveri jien fis-17 għandi inħossni in gilti li votajt Fis-17 l-aħħar waħda ta' Muscat u xejn. Fim? Imma r-realtà qiegħda nitkellmu fuq tielet partit, Partit Soċjalista jista' xofri alternattiva. realtà fuq il-mejda, it will never work għalissa <coughs> long term jista' jkun. <coughs> per eżempju, jien li li, li nuża ħafna l-fatt li hemm numru kbir ta' li mhux taw li qed jikber. Issa jista' jkun li tiġi jew xi ħadd da jgħid dak kif li jista' jkun hemm hemm suq għal tielet partit. Jista' tista' tuża dak in-numru ta' nies li taw Bix biex tgħid lill-lejber isma'. Inti fuq dawn l-affarijiet, hemm nisim imdejqin. Se tagħmel biex l lura. Ġa' lil partiti it-tnejn u ma geared for winning elections. U jien użan dik biex nipressa lil labor biex jid jibżu ma kompromessi li jisa jamlu għamma. Per eżempju, xbot, jien il-vizjoni tal labor ta' Joseph Muscat, li like ri Joseph Muscat u għamel fuq bitċiet għamela u fuq bitċiet uħra għamel bil-kontra, dik din nemmen fija. U jien għaddin nemmen fil-possibilita li il-Labor fuq ċertu da tibda jibiddel. Issa, diġa kienem bidliet fil-Labor li bida jibiddel ġa kien hemm bidliet. Pereżempju jien naf ġurnata t-tolleranza zero għal minn MPs إسا, لي, eh, li għamlu xi ħażina. Etna narawa. Issa tistax tbiddel tali mod li. Ma tasif li hemm pereżempju nies li qegħdin qrib il-Ministri li jieħdu pagina akbar. Jista' jkun ukoll. Li mhux suppost jieħdu pagina akbar. Ma skontx pagi jieħdu ukoll. Dik ukoll dik miżnumer oħra li inti jkollok nies li huma konsulenti li tieħdu pagi li dejjem kienu kull minħad emma mal gvern fċertu għaffariet. Minn kaj il-Prim Ministru għallu jirrevedi dawk il Li ma per eżempju, li ma najdux huwa. Kemem nis li għatu servis li l-gvern ħafna drabi ċuċaħati u għol, għat ma Issa, li tibdel il lejbel li l-lejber li mit taħwit li ħalla muskat, fuq iċxjus fej għalla taħwit, għaxa ma affarit uħra. Li jina bdew jgħidu, jgħu, t-tamal kontinuazzjoni fuq l-affarit li għaxa. Per il-Civil Liberties ma naħsibx li l-Labor jgħamal ħazin li jibqa jimbotta fej civil liberties. Eman man fuq affarijiet oħra fej kien hemm Deals, kien hemm affarijiet li tapnu l-Labor, hemmhekk nixtieq nara l-Labor jidbiet minnhom kemm jista' jkun. Issa differenza bejn u bejnek inti ma temminx li ebda partit ma jista' jagħmelha ħabba ċertu deals forsi li hemm. Jiena tgħandi tama li sir Għatandi tama li il ġiex partiti anki jekk jipprovaw tal-laqas fuqha fuq party financing, pereżempju aħna Malta qatt semmu li l-istat jiffinanzja l-partiti, pereżempju. Hija alternattiva. Għalfejn qatt ma jitkellmu dwar. Taqbel magħha inti. Naqbel magħha. Għax ġeneralment il-partit li jaqlaħħa li kun, l-aktar broke kun, dak li jkun fl-oppożizzjoni. Fim? Imma. Aħna kena situazzjoni, waw nistanara li forsi kun bidla. Niftakar konna, nitkelmu fuq republika, ġi li nibdlu l-liġi, nibdlu s-sistema, emma il professor Godfrey Perotta, per eżempju, inti semmejtu, dan ilu għajt mis 70s li s sittin bidel l sistema elettorali, per eżempju. Għanna ħarsu li għaffariet. Għalfej, għalfej taħseb, għax dik jumbati di suspett li s-suspetti, bda li mis 70s, ta' mis 70s, lum għedin 23. Eċ, appunto. imma, imma, kienet parti minn min, min konversazzjoni pubblika. Ma ġibt li l-għak yeah, le, u dikja, le, dikja, n-nissosija, daw mandom jisu ebda interess li għamlu għalli konversazzjoni. Stal li għandhom ċertu vuċi li jgħamlu aktar pressure biex daw l-affariet, naraw il-bidlet fijomu. Iġveri jien, ta' inti għat meta jasal zmin li ma tifuta xakta l-lejber, meta naqta għalbi. ċan għajlek, anki li najdu, ma, Joseph Muscat, forse ma kienx jaf xa tiġri. Ja ma kienx jaf, Kull minn ħadem ma Joseph Muscat, da jekk għalla jkun fdil kamra, u fdik il-kamra l-oħra d-boss jkun jaff minn. find it very hard to believe, fim, li ma kienx jaf. Ġveri, that being said, ejwa traba li il-fatturu, għax, ħana e, id l-istoria ta' ħafna politiċi, ma ta' kienem l-attakki fuq, u marru għahjar.